Waqt li għatta pajjiżi, inkluż oħrajn fl-Unjoni Ewropea, qed isofru minn kriżi kbira ekonomika, Malta qed tkompli tirreġistra riżultati mill-aktar pożittivi kif jiġdu ċifri minn indiċi rinomati dwar investimenti diretti barranin li għadhom kemm ġew ippubblikati. L-indiċi imsejjaħ FDI Performance Index maħruġ mill-kumpanija Greenfield ifaħħar lil Malta kif kienet l-aktar pajjiż li rreġistrat progress fil-klassifika globali b'avvanz ta' 50 pożizzjoni fuq is-sena l-oħra biex issa tinsab fit-33 post tal-aktar pajjiżi mid-dinja li rnexxielhom jattiraw investimenti lejhom. Dan l-avvanz minn Malta u mill-aktar sinifikanti fil-lista globali anke fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Waqt li l-ebda wieħed mis-27 pajjiż ma jikkwalifika fl-ewwel 10 postijiet tal-indiċi, min-naħa l-oħra hemm 4 li rreġistraw l-akbar tnaqqis fl-aħħar sena. Fil-fatt imqabbel mas-sena li għaddiet, l-Estonja tilfet 34 post, is-Slovenja niżlet 20 post, waqt li l-Ġermanja u l-Bulgarija niżlu 14 u 13 post rispettivament. B'dawn ir-riżultati, Malta wkoll qabżet lill-Ġermanja meqjusa bħala l-akbar ekonomija Ewropea li min-naħa tagħha issa spiċċat fit-80 post tal-indiċi globali. Skont l-FDI Performance Index, dan il-progress ta' pajjiżna hu attribwit għal fatt li minkejja ċokon qed jirnexxielu jattira proġetti ta' investiment barrani permezz ta' diversi skemi u kundizzjonijiet favorevoli offruti. Waqt li ħafna mill-investimenti f'pajjiżna huma dawk ta' servizzi mill-Unjoni Ewropea, l-indiċi wkoll jinnota kif il-kumpanija industrijali Torka GMAS stabilixxiet fostna impjant ta' 7.5 miljun euro biex tkun tista' tipproduċi it-turbini tar-riħ, kif tħabbar direttament mill-Prim Ministru Robert Abela f'Mejju tas-sena l-oħra. Ir-rapport mal-indiċi globali tenna li dan hu prova ċara kif Malta llum għandha l-kapaċità li tattira investimenti barranin f'kull settur. Sa dan it-tant fi stqarrija minn Finance Malta, iċ-Chief Strategy Officer Dr. Bernice Buttigieg qalet li din il-qabża fl-indiċi tal-prestazzjoni tal-FDI tirrifletti l-impenn tal-Gvern Malti li joħloq ambjent ta' negozju favorevoli allineat mat-tendenzi globali tal-investiment. Tenniet li l-fatt li Malta qed tiffoka ħafna fuq l-oqsma tal-fintech, tal-finanzi sostenibbli u tal-innovazzjoni diġitali li wkoll jiġġeneraw impjiegi ta' kwalità qed waslu lil pajjiż ikun ferm iżjed kompetittiv fuq il-palk internazzjonali. Fost l-oħrajn fakret li s-settur tas-servizzi finanzjarji f'Malta illum jikkontribwixxi għal 8.2% tal-valur miżjud gross nazzjonali fejn l-att ta' impjegati żdied b'21.6% fl-aħħar 5 snin biss.